Laqda mużikali Immakulata Kunċizzjoni tal-Ħamrun ser torganizza festa ta' diversità u inklużjoni, serata li mistennija tkun waħda mimlija attivitajiet varji. Fl-anniversarju tal-45 sena mit-twaqqif ta' din il-banda, Laqda Mużikali Kunċizzjoni ser ittella din il-festa sabiex tiċċelebra l-għaqda u d-diversità. Il-President tal-Laqda Mużikali Immakulata Kunċizzjoni Antwan Xikluna sostna li din il-festa ser tkun qed tiċċelebra dak li jixpruna l-banda tkompli timxi l-qudiem, dan fil-waqt li tiġi ċelebrata wkoll il-kultura l-Maltin. Dan huwa il-45 anniversarju mit-twaqqif tal-banda Immakulata Kunċizzjoni. Nistednukom li naħdu magħna u tieħdu gost u tipparteċipaw magħna. Din il-festa ser tinkludi talenti lokali u barranin flimkien ma' qatt ta' bankarelli tal-ikel li jirriflettu kulturi differenti, kostumi tradizzjonali, xogħol ta' artiġjanat u mużika. L-Assistent Segretarju Raffael Xerri sostna li din iċ-ċelebrazzjoni tmur lil hinn minn sempliċement attività kwalunkwe, iżda ċelebrazzjoni li xtaqu jiċċelebrawha ma' nies minn kull tarf tal-pajjiż. Festa ta' diversità, festa ta' inklużjoni, festa għal kulħadd mill-banda Immakulata Kunċizzjoni. Il-banda ta' kulħadd sejrin niċċelebraw nhar il-ġimgħa festa ta' kulturi, festa ta' ikel minn diversi nazzjonijiet, il-fuq minn 20 mejda differenti, il-fuq minn 20 parteċipant li sejrin ikunu qegħdin hawnhekk biex juruna t-talenti tagħhom, il-mużika tagħhom, idewquna l-ikel tagħhom. Nhar il-ġimgħa għaqda mużikali Immakulata Kunċizzjoni qed tiċċelebra l-45 sena permezz ta' din għall-festa. L-attività ser issir nhar il-ġimgħa li ġej fis-6 ta' filgħaxija l qudiem f'Misraħ il-Kappilla Muscat fil-Ħamrun.